Mela, aħna ħanitkellmu fuq x'inhi Rescoli by Carlo u x'nagħmlu bażikament le. Alright, thank you. Mela qegħdon il-kamera. Ejja. Ejja. Inti ġejja fil-video inti? Ġejja fil-video int? Ġejja? Ħajtom hello in-nies. Hello. Mela, x'jagħmel Rescoli? Nagħmlu ħafna affarijiet. Ix-xogħol primarju huwa li nagħmlu upcycling tal-amara. Ġifieri l-amara li għandkom id-dar, jew amara li ssibu barra, jew inkella amara li tistgħu tixtru minn fuq Facebook, bażikament aħna intuha dera ġdida. U id-dera ġdida ntuha billi nippruvaw kemm jista' jkun affarijiet żgħar ta' restawr nagħmluhom u l-kumplament nużaw jew wax jew inkella nużaw iż-żeba biex noħolqu l-effetti. Barra dawk nużaw ħafna metodi differenti oħra li f'dawn il-puntati ħankunu qegħdin nitkellmu fuqhom wieħed u waħda. Jekk għandkom xi mistoqsijiet, għandkom fejn titlu, għandkom il-paġna ta' Facebook, għandkom il-website tagħna li hija www.rescolibycarlo.com. Saqsuna u aħna wiġbukom. Għandkom diffikultajiet, aħna ngħinukom. Tridu xi ideat, ħassibuna warajkom. Mela, kif qegħdin tinduraw għandna channel fuq YouTube. U fuq dan il-channel ħankun qed nitlobkom żewġ affarijiet. Waħda li tagħmlu subscribe u l-oħra li tikkummentaw fuq iċ-channel. Iktbu li tridu u aħna nirrispondukom. Dak huwa mod ukoll ta' kif aħna nistgħu inwasslu ir-risposta għal mistoqsijiet tagħkom. Grazzi. Rescoli. Il-kelma Rescoli bażikament ġejja minn żewġ kunjomijiet. L-ewwel parti li hija Resco hija l-kunjom tan-nanna tiegħi li bażikament huwa Pantalli Resco. Allura ħadd l-aħħar biċċa tagħha. U mbagħad il-kunjom tiegħi li ieħor u li huwa Olivari u ħadd l-ewwel tliet kelmiet. Minn hemmhekk għaqadna din il-kelma li ġiet Rescoli by Carlo. Carlo huwa jien ovvjament. Imma nsertat li l-ewwel żewġ kelmiet li hemm din il-kelma huma re. Allura qegħdin tarawni bil-koluna. Il-koluna.